Il-vapur tal-Gozo Channel ta' Pinu għadu kif ingħata libsa ġdida wara proġett ta' rinnovar li sewa madwar €900,000 u li ħaf ftit inqas minn 30 jum. Simon Grech, Engineering Manager tal-Gozo Channel, spjega kif biex jibqa' konformi ma' regoli ta' Transport Malta, il-vapur irid jidħol fit-tarzna kull tant żmien. Kull 5 snin irid jidħol darbtejn fil-baċir. Waħda biex issir ħall inspection, jiġifieri inspection tal-qiegħ tal-vapur barra mill-ilma u raġuni l-oħra biex il-sistema taż-żeba tal-vapur tiġi mantenuta. Ħafna mix-xogħol fuq il-vapur sar fil-qiegħ fejn tqaxret iż-żeba kollha l-antika u ngħata 5 kissijiet ta' anti-fouling ġdid. Kif lesta x-xogħol fuq il-qiegħ sar ukoll xogħol ta' żeba fil-garaxx u madwar il-kumplament tal-vapur. L-Inġinier Grech spjega kif għal dan ix-xogħol intużaw madwar 4,000 litru ta' żeba u rikjeda sigħa twal ta' ħidma minn għexieren ta' ħaddiema immexxija mill-kaptan tal-vapur Joseph Vella li spjega kif sar ukoll xogħol fuq il-faċilitajiet ta' fuq il-vapur. Min-naħa ta' akkomodazzjoni sar tiġdid kompletament tat-toilets tan-nies fejn sar nqala kollox, ġifieri sar kollox modern. Matul il-jum ta' tlieta, il-vapur salpa mill-baċir tal-Palumbo u baħħar għal port taċ-Ċirkewwa, fejn minn hemmhekk tlestew l-aħħar irtokki u xogħol ta' tindif biex il-vapur ikun jista' jirritorna għas-servizz matul il-jum tal-Erbgħa.